Fl-okkażjoni tal-Jum Dinji tal-Awtiżmu twaqqaf kunsill konsultattiv dwar l-Awtiżmu. L-iskop ta' dan il-kunsill konsultattiv u li jfassal strateġija nazzjonali dwar l-Awtiżmu fi żmien sena imbagħad jagħmel tiġdid u monitoraġġ tal-istrateġija fis-snin ta' wara. Il-liġi Maltija dwar l-Awtiżmu imsejħa lat dwar l-empowerment tal-persuni fil-firxa wiesa tal-Awtiżmu minn barra li tiddeskrivi l-kunsill u x-xogħol li se jagħmel ta' qafas u linji gwida għall-istrateġija. Il-Kunsill Konsultattiv dwar l-Awtiżmu jikkonsisti minn persuni mill-kamp governattiv, minn professjonisti, minn akkademiċi u mis-soċjetà ċivili, inklużi persuni fil-firxa wiesa tal-Awtiżmu li għandhom għal qalbhom dan is-settur. Fl-okkażjoni ta' dan il-jum, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Darija f'post fuq Facebook saħaq dwar l-importanza li nifhmu aktar is-sbuħija tal-moħħ tal-bniedem milli noqsu milli nirrispettaw in-nies bl-awtiżmu u l-abiltajiet tagħhom.